Il-Palazz Tiene, magħruf mal-Ħamruniżi u mal-Uf ta' Maltin bħala s-sede tal-Għaqda tal-Mużika San Gaetanu, iżda f'90 sena ta' storja il-post ma ospitax biss l-għaqda li ġġib l-isem tal-patrun tal-Ħamrun. F'pubblikazzjoni b'riċerka tal-istoriku l-professur Raymond John joħorġu fatti kurjużi u interessanti fosthom dwar kif il-post intuża bħala qorti fi żmien il-gwerra. Il-professur Raymond John ġabar l-istorja tal-ewwel 75 sena minn meta l-għaqda twaqfet fl-1906. Fil-gwerra hawnhekk selva ta' qorti wkoll. Hawnhekk fejn qegħdin fis-sala ta' maġembna kien qorti tal-maġistrati, ġifieri dak huwa episodju importanti ħafna anke fl-istorja ġudizzjarja ta' pajjiżna. Il-professur Manġon qal li fir-riċerka tiegħu huwa rrefera l-minuti tal-laqgħat tal-Kumitat kemm tal-Banda San Gaetanu kif ukoll il-minuti tal-laqgħat tal-Banda San Giuseppe, l-għaqda mużikali l-oħra fil-Ħamrun. Barra minn hekk huwa sab diversi noti oħra fil-waqt li tkellem ukoll ma' dawk li llum huma avvanzati fl-età. Fost ir-rakkonti sab li l-Gazin wellet il-moviment Awmin Letterarju Malti mmexxi minn Kelinu Vella Haber, fil-waqt li ospita wkoll diversi ballijiet tas-soldati stazzjonati f'Malta fil-gwerra fejn anke ddaħħal f'Malta tip ta' sfin popolari fl-Amerika. Hawnhekk kellek soldati li kienu stazzjonati hawn bħala emerġenza u kienu jsiru l-ballijiet fi żmien il-gwerra, pereżempju anki meta mill-Amerika u mill-Ingilterra beda dieħol l-isfin Boogie Woogie, naħseb kien l-ewwel każin fej sar dan is-sfin. Il-professur Manġon fisser kif il-ktieb jirrakkonta l-istorja tal-Għaqda San Gaetanu fl-isfond tal-iżvilupp soċjali tal-Ħamrun u ta' pajjiżna. Fil-fatt il-ktieb jispjega wkoll l-oriġini tal-isem Ħamrun. Il-President tal-Għaqda Mużikali San Gaetanu, Nigel Vella, tkellem kif dan il-ktieb jagħti qafa storiku għall-għaqda magħrufa ferm għall-Briju li ttella fil-festa ta' San Gaetanu. Spjega li l-qofol tal-għaqda dejjem kienu l-membri u l-volontiera. Fil-għaqda tagħna nsibu tfal, żgħażagħ, anzjani, kulħadd jagħti l-bol tiegħu, kulħadd jagħti id-daqqatit kif jew allura dak ifisser li tiġbor il-persuni hawnhekk hija komunità, familja fil-verità, hawn ġew perswas kif huma anki il-każini l-oħrajn mxarta madwar Malta. Vella fisser ix-xewqa li fil-futur il-ktieb jitkompla biex jiġbor l-istorja mit-tmeninijiet sal-lum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.